Minn post dilapidat u abbandonat fi ftit tal-jiem oħra il-Forti Sant'Irmu se jkun jista' jitgawda iktar minn nies. Dan fid-dawl li x-xogħol tar-restawr riesaq lejn it-tmiem tiegħu. B'sodisfazzjon tkellem dwar dan iċ-ċermen tal-Kumitat tar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Stefan Zrinzo Azzopardi. Se jkompli jivvalorizza iż-żbuħija ta' din il-parti tal-Belt Valletta u se joffri wkoll anke attrazzjoni ġdida illi sa ftit ta' żmien ilu dan il-bini kien maqtuħ mill-pubbliku illi issa se jkun jista' jitgawda mill-pubbliku ġenerali minn turisti u minn dak kollha li jixtiequ jżuru dan il-post. Ir-restawr fuq il-fortifikazzjoni ma kienx ikkonsisti biss minn tisbieħ tal-infrastruttura. Fost oħrajn se jiċċaqlaq għal ġodda l-bini il-Mużew tal-Gwerra. Fil-fatt hawnhekk mhux se jkollna War Museum kif kien hawn qabel, imma l-idea hija li jkun hawn esperjenza aktar fuq perjodu itwal ta' żmien tal-istorja militari ta' pajjiżna. Xi ħaġa li hija esperjenza li żgur kif anke kellna l-opportunità ngawdu f'din iż-żjara kif matul iż-żmien ir-rwol ta' pajjiżna kif kien fuq qasam militari. Billi Forti Sant'Irmu huwa kbir mhux ħażin, jeżistu possibbiltajiet oħra għal x'jista' jsir fl-istess fortifikazzjoni. Il-forti tant għandu potenzjal u jiena konvinti li Heritage Malta li se tkun qiegħda tamministra dal-post se tuża dan il-potenzjal biex effettivament wieħed jimmassimizza l-użu tiegħu, però ma naħsibx li ħajkun idea biss li jsir mużew u l-istorja taqafhem. Zrinzo Azzopardi żied jgħid li numru ta' attrazzjonijiet diġà ttellaw fil-Forti Sant'Irmu. Waqt żjara tlieta filgħodu flimkien mal-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca, il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi spjega kif dan il-post huwa turija tal-istorja ta' pajjiżna, filwaqt li rrimarka li l-proġett żamma l-fondi stabbiliti u ma' żmien stipulat. Fil-fatt, l-ispiża totali tqarreb il-15 miljun euro, b'85% minnhom ġejjin minn fondi Ewropej. Ix-xogħol li fadal huwa twaħħil tal-apparat tal-mużew u stmat li jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena. Colejro Preca irringrazzjat lil dawk kollha involuti għax-xogħol tagħhom, kif ukoll il-Grand Harbour Regeneration Corporation tal-li se jagħtu rigal lill-poplu Malti.